ħloqna 20,000 post ta' xogħol f'pajjiżna, 20,000 post ta' xogħol tajbin f'pajjiżna. Hemm 55,000 li jikkwalifikaw għalija di tafu xi tfisser inħallu iżjed flus fil-bwiet tan-nistana. Qed nibnu skola ġdida f'Jamanta kull sena. Il-kampus il-ġdid tal-MCAST. 150 miljun euro biex ikonna kampus ġdid tal-MCAST. It-kabbir fl-Università ta' Malta. Kien hemm min kien jgħidilna jekk nissieħbu fl-Unjoni Ewropea inġibu miljun lira flus kontanti. X'miljun lira? Ġibna 1000 miljun euro fuq il-mejda għal pajjiżna. Kien qed jiġġustifika li l-gvern tal-Korea ta' fuq spara missila kontra d-direzzjoni tal-komunità internazzjonali. Dik id-dikjarazzjoni hija dikjarazzjoni perikoluża u hija dikjarazzjoni li tista' tkisser il-fama u r-reputazzjoni ta' pajjiżna.